għandi ftit mistoqsijiet dwar il-VGH. Fl-aħħar ġimgħat kien żvelat fuq il-gazzetti illi il-VGH se tagħmel investiment totali ta' 200 miljun fil-privatizzazzjoni tal-awsparijiet Maltin u fuq medda ta' 30 sena il-Gvern Malti se jkun ħallas 2 biljun euro. Inti bħala Ministru tas-Saħħa tħossok komdu b'dan id-deal, ġifieri dan hu deal li qed tara benefiċċji għalih. Dak l-ewwel punt għalina bħala poplu. It-tieni punt. Jekk dan id-deal daqshekk tajjeb, jekk daw iċ-ċifri huma daqshekk pożittivi, il-Gvern għaliex ħabihom qabel l-aħħar elezzjoni meta ppubblika u l-aħħar punt min hu eżattament wara il-VGH? Min huma n-nies wara l-VGH? Jiena bħala Ministru tas-Saħħa u sħabi tal-Gvern tlabna aħna stess l-Awditur Ġenerali biex jara il-kontratti tal-Public-Private Partnership. U l-opinjoni tiegħek. L-Awditur, naturalment għadu ma tanix il-rapport tal-Awditur ħajkun pubbliku u jien u sħabi l-oħra nkunu lesti. Jiġifieri m'għandekx opinjoni bħalissa. Nixaqsa x'inti tajtek il-fatti, Ministru, tajtek il-fatti. U issa titħallem. U jiena u sħabi fil-Parlament nkunu disposti li niddiskutu il-rapport tal-Awditur. Da fuq kollox kien il-kollega, l-ex kollega tiegħek jew tagħkom dak iż-żmien Onorevoli Tonio Fenek illum għażel illi wkoll jikkritika lill-Partit Nazzjonalista ta' Simon Busuttil illi kien chairman tal-PAC illi jaċċetta. Min huma n-nies wara l-VGH, Ministru? Min huma n-nies wara l-VGH? Għaliex m'intix twieġeb, Ministru? Daw mistoqsijiet serji, Ministru. Il-poplu għandu obbligu, inti għandek obbligu twieġeb.